minn triq li kienet abbandunata għal waħda li natatilha dera ġdida. Eżattament fi triq San Pietru f'Ħallqormi sar xogħol ta' pavimentar, inbidlu s-servizzi kollha peress li kienu antiki, kif ukoll sar pajsaġġ tal-konkos b'mod li jippreserva l-karatteristiċi ta' din it-triq. Ix-xogħol sar b'investiment ta' 140,000 euro mill-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi li bbenefika minn xi fondi. Is-Sindku ta' Ħallqormi Rożjen Kutajjar stqarret li wara snin tinkonvenjenza ir-residenti se jgawdu minn triq li tant kienu mċaħda minnha. Din hija waħda mill-eqdem toroq illi għandna f'Ħallqormi. Kien wasal iż-żmien li din it-triq tingħata ġieħ kif propju għamilna b'dan il-proġett biex issa qed neżaltaw waħda mill-eqdem toroq illi għandna f'Ħallqormi munija b'ħafna karatteristiċi sbieħ. Dan il-proġett ħajkun qed jolqot lil qrima kollha imma b'mod speċjali lil 60 familja li jgħixu propju f'din it-triq, triq San Pietru. Fil-fatt ma' One News xi residenti esprimaw sodisfazzjon li wara bosta sagrifiċċji issa għandhom triq fi stat aħjar. Differenza, s-set naraw differenza kbira hu. Etlek qabel konna qegħdin sorry staticness, għax kienaw kullu żrar u kullu ħofor anke bil-karozzetti tgħaddi jaħseb wara bil-miċi. Proset ħafna u wara 25 sena kellha siġi triq. Istarajna veru il-kumdità ta' di triq anke biex timxi bil-mixi u kol tawfiq. Kien hawn wkoll fija. Issa nirringrazzjaw l-Alla li rranġat ruħa u saret biċċa xogħol kif għandha tkun. Differenza kbira, ġiet triq sabiħa ħafna, ħadd ma pasal li ħakun triq hekk sabiħa u li għamlu killes minn taħt u bidlu killes. Min barra fi triq San Pietru sar xogħol ieħor fil-Pjazza tal-Madonna tar-Rożarju, xi ħaġa li għar-resident George Sammut tfisser ħafna minħabba li hu propju hu li jieħu ħsieb l-istatwetta fl-istess pjazza. Li xi alla dawlu nħallas il-kontijiet u kien hemm xi spejjeż u hekk. Kissas ma jkunx hemm biex les li noħroġhom jiena il-flus biex jitħallsu spejjeż ta' dawlu hekk. U meta sala xi ħaġa hekk. Ġieli għamlu l-biċċa xogħol il-Kunsill u fejdek nagħmlu għana.